Hekk kif tkomplet il-kompilazzjoni ta' xhieda kontra l-aħwa Adrian u Roberta Gius, magħrufin bħala Ta Maksar, George De Giorgio magħruf bħala Ċiniż u Jamie Vella, akkużati bil-qtil tal-avukat Carmel Kirkhope u tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, l-aħwa Gius għamlu talba mill-ġdid għall-ħelsien mill-arrest. F'dawn il-proċeduri Roberta Gius u Jamie Vella qed ikunu akkużati li provdew il-bomba li qatlet lil Caruana Galizia, filwaqt li l-erba' rġiel flimkien huma akkużati bil-qtil ta' Kirkhope. Adrian Gius huwa akkużat ukoll li kummissjona l-assassinju ta' Kirkhope. L-avukat Alfred Abela insista li l-prosekuzzjoni ma kellix iktar xhieda x'tippreżenta u huwa inġust li Adrian Gius jibqa' jinżamm taħt arrest. L-avukat difensur preżenta xhud femminili li isimha ma jistax jiġi ppubblikat illi qalet li hija lesta taġixxi bħala garanti għal Adrian Gius. Fil-każ ta' Hu Robert ma kien hemm ħadd li daħal garanti. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata l-ħelsien mill-arrest tal-aħwa Ta Maksar waqt li insistiet li f'każijiet li jinvolvu kriminalità organizzata hemm il-biża li l-evidenza tista' tiġi influwenzata u minħabba l-vjaġġi estensivi ta' Roberta Gius barra minn Malta hemm il-biża li jista' jaħrab mill-pajjiż. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo li qed tippresjedi l-każ qalet li se tagħti sentenza rigward il-ħelsien mill-arrest f'seduta oħra. Intant fil-bidu tas-seduta l-Maġistrat qalet li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ma kienx pożizzjoni li jippreżenta żewġ inkjesti maġisterjali separati li saru dwar dawn iż-żewġ assassinji.